F'Malta 237 tifel u tifla jgħixu ma' foster families. Il-terapista ta' tfal Claire Franċika spjegat li waqt iżjarat mit-tfal mal-ġenituri bioloġiċi jsiru b'supervizjoni, esprimit il-fema li raġunijiet għalfejn dawn il-ġenituri tilfu lil uliedhom mhumiex ikunu indirizzati. F'Konferenza Nazzjonali tal-Foster Care, Dr. Franċika qalet li f'dawn il-każi it-tfal fostered ikunu friskju li jerġgħu ikunu traumatizzati. L-aġir tagħhom isir kaotiku, jitfixklu għax huma jaraw differenza kbira fil-parenting. U inti għandek immaġina kif foster huma obbligati li jagħtu parenting li huwa konsistenzi. U mbagħad għandek parents oħra li għandhom żollajnuna biex huma jkunu jistgħu jkollhom parenting tajjeb ma' wliedhom. Dr. Franċika linkat diversi każi li qegħdin jagħmlu ħsara lit tfal fostered meta jiltaqgħu mal-ġenituri bioloġiċi. Użu ta' sustanzi li għadhom qed jittieħdu anke forsi qabel is-sejvi. Dawn għandhom ikun hemm miżuri iktar retti tax lejxiex it-tfal jiġu esponuti, ġifieri irid ikun hemm livelli wkoll ta' dixxilpina. Il-konferenza nazzjonali kienet organizzata mill-Assoċjazzjoni Nazzjonali Maltija tal-Foster Care. Il-President tal-Assoċjazzjoni Paul Gatt qal li bħala foster carer ta' tliet tfal jemmen li l-kuntatt ta' tfal mal-ġenituri bioloġiċi għandu dejjem isir fl-aħjar interess ta' tfal. Umbat ovvjament bħal tfal oħra ġifieri bda proċess ta' insu kura għal dik it-trauma li jkunu għaddew minna biex ikunu jistgħu jgħixu l-ħajja normali bħal tfal oħra. Il-Ministru għad-Drittijiet tat Tfal Michael Falzon qal il-Gvern qed jagħmel dak kollu possibbli biex id-deċiżjonijiet dejjem jibqgħu jittieħdu fl-aħjar interess tat-tfal.